Ġiet konfermata l-aħbar li l-Gvern qed jikkunsidra li jdaħħal ħlasijiet ta' tiġdid tal-karti tal-identità. Mistoqsi fil-Parlament mill-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat, il-Ministru Austin Gatt ma skludix li jista' jkun hemm ħlasijiet. L-interpellanza ta' Joseph Muscat kienet diretta u talab lill-Ministru jgħid jekk il-Gvern huwiex qiegħed jippjana li jintroduċi ħlasijiet tal-konsumatur fuq il-ħruġ tal-ID cards il-ġodda. Il-Gvern qed ikkontempla xi tip ta' ħlas għal relatat ma' dal-ID cards il-ġodda min-naħa taċ-ċittadini? Ministru Gatt? Le, skur li le, assolutament. Ovvjament, jekk issa ħan nissofistikaw iċ-ċippa b'tali mod u manjera li ssir ċippa tista' suq il-karozza biha, ara wieħed ikollu jikkunsidra, però il-ħruġ tal-ID cards hija fir-responsabilità tal-Kummissjoni Elettorali u l-Kummissarju tal-Pulizija. Sal-lum Austin Gatt jeskludi li l-ħruġ tal-karti tal-identità se jkun fidejn kumpanija privata u jispjega li d-dettalji se jkunu għand il-Gvern.